Charles Blues, numru 7, Huttafa. Ajjak spiru x'waħda dejn, fex wasalna ħna l-bnedmin, għadlu martu biex inġej, saqla ħaħej. Wara naqra spiru zid, l-erf ta' dawn iż-żminijiet, għal-ġol qamar ċet minnaw, marru jisparaw. ċetta biex tinkiet, titlok tittieħek bih, u spiru mberen ħali. U sploda ħafliċet biex ħaġa ta' sufjet, il-qamar jixraq bir-rispett. Beda jsammini s-sujġetti l-idjomi Maltin, folklor Malti, għaxu kien jieħu gost folklor antik, l-antik Malti, klim antik u da, insomma. Per eżempju, darba minnu kena kwestjoni ta' sandar, xi tfisser. U jibinna l-eżempju li kellem xi xjuħ, anzjani tal-għana u da, kienu għalulu illi sandar jgħidu rekaq ta' sandar għax sandar hija siġra jibsa ħafna, il-linja tagħha jebes ħafna, ġifieri ta' sandar għax ma tistax tkun tista' taqtaħħa. Dikinar, di nara għada il-noti li għamilna dikinar, meta għax qal li ħreġ se joħreġ dal-ktieb. Għax bla qamar fis-smewiet, jisom dar mingħajr ulliet, u hija ħasra jekk jolqtuh. Mejjed ħallu, qamar jolqtuh, qamar jolqtuh.